Kienu inawgurati klassijiet ġodda fl-Iskola Primarja tal-Pjetà, proġett li huwa riżultat ta' investiment li ammonta għal 40,000 euro li jżid is-sigurtà u effiċenzja f'din l-iskola. Żar dawn il-klassijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo li semma s-sodisfazzjon tal-kap tal-iskola. L-ambjent tal-iskola tagħmel differenza kbira fil-ħajja tat-tfal għaliex qattaw 6 sigħat hawnhekk u ambjent sabiħ jagħmilhom kuntenti u iktar disponibbli biex jitalmu bil-ferħ. Sa sena ilu il-klassijiet il-ġodda kienu jintużaw bħala workshops mill-Ministeru għas-Saħħa. Dawn issa ser iservu bħala klassijiet għat-talim tal-mużika, żvilupp soċjali u personali u għat-talim tal-arti. Fid-diskors tagħha il-kap Teresa Micheli saħqet li issa l-iskola hija post ħaj fejn it-tfal huma l-qalbhom. Il-Ministru Bartolo saħaq ukoll li l-iskola waħedha ma timxix, iżda għandha bżonn l-appoġġ kontinwu tal-ġenituri biex flimkien joħolqu ambjent aħjar għal dawn it-tfal. Jiena nifhem li l-ġenituri meta jafdawna t-tfal qed jafdawna l-iktar ħaġa prezzjuża tagħhom u jkollhom il-concerns tagħhom. Issa li għaddejna minn dan il-proċess matul din is-sena, kameras ta' sigurtà, dwal għall-filgħaxija, naħseb li maċ għataw lok biex il-parents ikollhom concerns f'dan ir-rigward. Fit-tmiem iż-żjara il-Ministru qassam kodba lil diversi għalliema biex dawn jingħataw lill-istudenti bħala premju. Dan b'appoġġ tal-Kunsill Lokali tal-Pjetà biex jippromovu l-qari. Kienu rikonoxxuti wkoll it-talenti oħra ta' tfal li għalkemm mhumiex akademiċi xorta jiswew tajjeb għall-iżvilupp soċjali ta' tfal.